Żvolta ġdida fil-każ tal-Wind Farms kontroversjali tal-Montenegro kif issa l-Gvern ġie ordnat sabiex ir-rapport dwar dan id-deal ma jibqax miżmum moħbi. Kollox beda wara talba li saret mit-Times of Malta skont il-Freedom of Information Act. Talba li t-Times kienet għamlet sabiex takkwista kopji ta' dan ir-rapport illi sabet reżistenza qawwija min-naħa tal-Eni Malta. Tant illi f'Settembru li għadda l-istess Eni Malta ċaħdet aċċess għar-rapport tal-Wind Farms. Issa l-Kummissarju tad-Data Protection u l-Informazzjoni ordna direttament lill-Eni Malta biex taddi kopja ta' dan ir-rapport lit-Times fi żmien 20 ġurnata. Siltiet żgħar ħafna minn dan ir-rapport kienu diġà ġew pubblikati fl-estim finanzjarji tal-Eni Malta għas-snin 2019 u 2020 u minn hawn wieħed seta' faċilment jinduna kif l-Eni Malta dak iż-żmien ma kellix mekkaniżmu jew gwida ċara biex tanalizza l-possibilità ta' ħsieb ta' flus fid-deals illi jsiru. Fl-2015 l-Eni Malta kienet xtrat dawn il-Wind Farms fil-Montenegro għal aktar minn 10 miljun euro, it-triplu tal-prezz li kien tħallas ġimagħtejn qabel mill-kumpanija Civitex. Civitex kienet il-kumpanija offshore li biegħet shares lill-Eni Malta f'Diċembru tal-2015. Din l-istess kumpanija kienet ta' Turab Musayev li kien parti mill-bord tal-Electrogas flimkien ma' Jorgen Fenek. L-Aġenzija Reuters u Times of Malta f'Ġunju tal-2020 żvelaw kif Fenek, l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, daħħal 4.6 miljun euro fi profitt permezz tal-kumpanija tiegħu 17 Black wara d-deċiżjoni tal-Eni Malta illi tixtri dawn il-Wind Farms fil-Montenegro.